iċ-ċemper niġi jinfittxek. Malli tiftaħli l-bieb, nitlef fil-ġmir ta' wiċċek, ir-ruħ, il-qluħ, il-ħsieb. Nitlaq kollox għalik, it-tfajla tal-ġurnata, il-wens tas-solitud, il-flus, għaxna l-għata. Das-seklu li għadu jibda, miżawd bl-inbiħ tal-klieb, iġġelni inkompli nħablek, kif nista biex nitjiem. U għal-kem naf li marriċ nibni imranti fuq artek, niġi għandek bħalli kif, sensi, iskif, kamal. U nerġa niġi nfittxek, ħankompli nfannad fik, għax fik niftaħ il-uri, għax fik nil-maħiruri, għax kewntek ħalla baħar li tqallibni u li t-turi. Da seħer li għandek fuqi bħalli mwilet mill-kwiekia biżomni fuq saqajja. Dil-qalb mikrum għalik, teħtieġek bejn dirajja. U għaw, arani, rikeb xewqat nemnem fid-dem, għajnejk jimlew kull mem. Dil-dajsa sejra ter, sakemm